Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Fl-immigrazzjoni, l-Ingilterra għandha x'titgħallem minn Malta. Dan sostnieh il-Ministru Ingliż għall-Ewropa Leo Doherty f'intervista li kellu mal-ġurnal Times of Malta. Doherty sostna li Malta deret li qed tagħmel suċċess f'dan is-suġġett delikat tal-immigrazzjoni illegali anke permezz tal-ħidma li saret ma' pajjiżi ġirien bħal-Libja. Hawnhekk irrefera l-ftehim li ġie ffirmat bejn Malta u l-Libja fl-2020 u li bih ġew iffurmati żewġ ċentri ta' koordinazzjoni fiż-żewġ pajjiżi. U spjega wkoll li Malta ħadmet anke billi kontrollat l-ammont ta' persuni li qasmu bejn l-Afrika u Malta irregolarment permezz ta' deterrenti. Fil-fatt fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari ftit tal-ġimgħat ilu ħareġ kif matul is-sena li għaddiet in-numru ta' immigranti irregolari li ntbagħtu lura pajjiżhom jew li ġew rilokati lejn Stati Membri Ewropej kien akbar minn dak ta' kemm ġew salvati miż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' Malta. Fit-tweġiba tiegħu il-Ministru Byron Camilleri spjega li s-sena l-oħra ġew salvati 380 immigranti regolari u fl-istess waqt 315 intbagħtu lura pajjiżhom u 159 oħra ġew rilokati lejn pajjiżi oħra Ewropej. Ċifri maħruġa mill-Organizzazzjoni Internazzjonali tal-Migrazzjoni urew kif tul is-sena li għaddiet l-awtoritajiet Libjani interċettaw u salvaw aktar minn 17,000 immigrant irregolari. Doherty spjega wkoll kif fi żmien li ġej mistennija ssir laqgħa bejn il-Ministru tal-Intern Ingliż James Cleverly u l-Ministru tal-Intern Malti Byron Camilleri fl-Ingilterra stess fejn fost affarijiet oħra se tiġi diskussa it-tema tal-immigrazzjoni.